ħasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija. Inselmulkom u nilqawkom għal-episodju ieħor mis-sensiela ta' etimoloġija, il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Il-bniedem, anki jekk jiġħada, hu kkondizzjonat mill-mod ta' kif ikun it-temp aktar milli jaħseb hu. Hawn Maltin li jmorrulek ġimgħa l-Iskozja jew l-Ingilterra. U għax jinsertaw temp ċlampu jew milwiem, jaqgħu ħażin u jisħtu l-istilla ħażina li twildu fiha. L-istess jiġri hawn Malta, meta r-riħ iħalli impatt qawwi fuq il-burdata tagħna, fuq saħħitna u fuq emilna, tant li jikkondizzjonalna l-ġurnata tagħna. Fil-fatt, min nibati bil-burdati inqabluh mar-riħ, min ikun kuntent, wiċċu għad-dawl, ngħidu illum riħ fuq. Imma meta jkollu l-gdiedem u ma jkunx irid kliem, ngħidu lillum riħ isfel. Ir-riħ fuq jindika riħ li ġej normalment mill-punent jew mill-majjistral. Riħ frisk u pjaċevoli. Ir-riħ isfel u dak tan-nofsinhar u li bih tħossok skomdu jekk mhux imdejjaq ukoll. Kif tistgħu tbassru, it-tema tal-programm tal-lum se tkun fuq ir-riħ, b'enfasi fuq l-etimoloġija tal-ismijiet li jiffurmaw il-warda tal-irjieħ bil-Malti. Mistieden fil-programm tal-lum għandna lil Samuel Kutajjer li se jkellimna fuq in-nisel tal-irjieħ maġġuri, it-tramuntana, in-nofsinhar, il-punent u l-vant. U se jkellimna wkoll fuq l-irjieħ sekondarji, il-grigal, il-majjistral, il-biċ u x-xlokk. Interessanti li minn dawn l-irjieħ sekondarji, taqta barra l-biċ, noħorġu nomi bis-suffiss ata, bħal grigalata, majjistralata u xlokkata, li l-koll juru riħ qawwi ġej minn dik id-direzzjoni. L-irjieħ huma ta' importanza kbira lina l-bnedmin. Tara rġiel u nisa tad-dar jiċċekkjaw it-temp u r-riħ qabel jaħslu jew jonxru. Tara bdiewa joqogħdu b'seba' mittajna r-riħ, ħalli ma jagħmlilhomx ħsara fl-uċuħ tar-raba tagħhom. Tara sajjieda u għawwiema jiċċekkjaw ir-riħ qabel joħorġu għas-sajda tagħhom jew għall-awma tal-ġurnata. Ma nistax ma nsemmix lil baħħara, speċjalment ta' dari, meta l-bastimenti kienu għadhom tal-qluħ. Tlaqna nisimgħu l-ewwel parti tar-rokna ta' Samuel Kutajjer, ikellimna fuq l-etimoloġija tal-ewwel 4 direzzjonijiet mill-warda tal-irjieħ. Sajfija. Il-warda tal-irjieħ, l-ewwel nett hija tonda, tajjeb, nistgħu naqsmuha riħ fuq u riħ isfel, għax tista' tinqasam f'żewġ partijiet, però nistgħu wkoll nidħlu fid-dettall ta' kull riħ. Nistgħu niftakruha b'sentenza mnemonika, jużawha ħafna l-istudenti tal-iskola wkoll, fejn għandek Toni Grima, di waħda mill-ħafna, sew hemm ħafna differenti. Toni Grima laħaq xtara nofs lira pastizzi maħruqin u daw jirreferu għal T tramuntana, G grigal, L il-vant, X għaxlok, N nofsinhar, L il-biċ, P punent u M majjistral. Qed nimxi favur l-arloġġ sewwa. U kif lamxejna favur l-arloġġ biex nispjegaw is-sentenza mnemonika, ħanaraw kull kelma minn fejn ġejja. Pereżempju, ħanibdew mit-tramuntana. Interessanti il-fatt li tramuntana huwa l-unika riħ mara għax jispiċċa bil-qa sewwa. U hemm ħafna kif taqbad tgħid sentenzi umoristiċi bħal pereżempju tramuntana mara sew. Il-kelma tramuntana ġejja mit-Taljan tras montanje għaliex ir-riħ di jużawha ġifieri anke t-Taljani sewwa kif ħanaraw anke fil-irjieħat l-oħra. Peress li jiġi min-naħa ta' fuq u allura jrid jgħaddi mill-Alpi, hemmhekk hemm il-muntanji. Huwa riħ kiesaħ ħafna u normalment ikun xott, jiġifieri ma jkunx umdu. L-umdità tkun baxxa meta jkun tramuntana. Fis-sajf jinħass ħun u daqsxejn jaħraq għax jiġi minn fuq art kbira bħal misqallija. Fix-xitwa jinħass kiesaħ għaliex ikun qed inniżżel arja polari fuq il-ċentru tal-Mediterran fil-każ tal-Gżejjer Maltin. Jekk ngħaddu għall-grigal, il-kelma grigal bit-Taljan ukoll hija gregale jew grekale, hemm anke influences għallin f'ċerta rjaħat kif ħanaraw il-qudiem, u l-kelma grigal hija abbinata mal-pajjiż tal-Greċja għaliex ir-riħ ikun qed jonfoħ minn dik in-naħa, ġifieri l-Balkani,
u hemm il-muntanji hemmhekk ukoll. Il-Grigal huwa interessanti għaliex fix-xitwa huwa riħ meqjus bħala kiesaħ, fis-sajf huwa riħ pjuttost umdu u sħun li huwa meqjus bħala riħ isfel. Meta ngħidu riħ isfel jiġifieri dak ir-riħ ikun sħun u jdellek qed tifhem, mentri fix-xitwa jkun iktar riħ frisk. Jiġifieri jilgħab żewġ partijiet importanti fl-istaġuni differenti. Inkomplu bil-vant. Il-vant interessanti ħafna l-kelma mit-Taljan ukoll levante u ġejja minn elevare għax ix-xemx titla' minn dik in-naħa, allura il-kelma għandha x'taqsam ma' li tqum. Anke pereżempju inti meta tqum filgħodu x-xemx titla' mill-vant, allura dik id-direzzjoni qed turik li hemm xi ħaġa ta' bidu, elevare. Għaddejna xlokk, il-kelma xlokk ġejja minn xirokko bit-Taljan jew bl-Isqalli, u xlokk huwa l-iktar riħ lokalment li jkun jinħassumdu meta jkun xlokk f'Settembru ħol xarek u ġib iż-żejt għaliex min jaħsel ma tinxiflux l-art, apparti li jġib sensazzjoni ta' anke ngħidu pereżempju riħ isfel kbir illum. Normalment ikun qed jonfoħ riħ minn din id-direzzjoni. Ir-raġuni għaliex ikun umdu r-riħ għax ikun ġej minn medda kbira ta' baħar. Il-baħar fih il-fwar tiegħu, allura dak il-fwar jiġi iġorru r-riħ u aħna allura jkollna l-umdità għolja. Kemm huma interessanti u x'tassew. Jonqosna 400 oħra x'niskopru, però permettu li naqsam magħkom aktar tarif interessanti fuq ir-riħ. Ir-riħ jista' jkun impoppa, jiġifieri ġej minn wara l-bastiment u allura jtieħ daqqatit. Din, b'mod figurattiv, tintuża bejnietna meta xi ħadd titħaqlu x-xorti u jkun fortunat. L-oppost tagħha mbagħad jissejjaħ riħ impruwa. Jiġifieri riħ li ġej mill-quddiem tal-bastiment. Meta tkun qed tgħum, tista' tgħum favur jew kontra r-riħ. Meta tgħum favur ir-riħ, m'għandekx tagħmel wisq sforz biex tidħol lura. Iżda biex taqdef kontra r-riħ, trid tistinka ħafna aktar. Ninnotaw ukoll kemm fil-lingwaġġ tagħna numanizzaw spiss lir-riħ u nagħtuh kwalitajiet umani. Ir-riħ jista' jdur. Jiġifieri filli jkun jonfoħ minn direzzjoni u filli jaqleb għal direzzjoni oħra. Hemm aħna għadni kif użajt jonfoħ. Din ukoll kwalità oħra fejn lir-riħ nippersonifikawh daqs li kieku huwa bniedem li qed jagħmel moviment il barra mill-fom. Tista' tmur f'żona, ngħidu aħna rib l-irdum jew fuq għolja, fejn ir-riħ jaħkem. Jiġifieri jkun ħafna aktar preżenti u pjuttost qawwi. Ir-riħ, fost ħafna kwalitajiet oħra, jista' wkoll iqum, jikkalma jew jieqaf. Tlaqna nkomplu nisimgħu lil Samuel Kutajjer ikellimna fuq l-4 direzzjonijiet li jmiss. In-nofsinhar, il-biċ, il-punent u l-majistral. U niskopru aktar tarif dwarhom u dwar l-etimoloġija tagħhom. Il-kelma nofsinhar mad-daqqatajn tara bħala kelma semitika għax għandek nofs u nar. Din però xorta ġejja minn kelma mezzogiorno, ġifieri bit-Taljan nofsinhar. Nofsinhar tista' titqies bħala nofsinhar il-ħin u nofsinhar ġifieri għandek nofs ġurnata. Issa ir-raġuni li bil-Malti il-kelma hija nofsinhar u mhux pereżempju meridjon għax bit-Taljan meridjone in-nofsinhar sewwa, għaliex ix-xemx dak il-ħin ta' nofsinhar tkun qiegħda fid-direzzjoni minn fejn jonfoħ dan ir-riħ. Ġifieri minn hemm ġejja. Għaddejna għal riħ ieħor li huwa l-beach. Il-beach huwa riħ pjuttost jaħraq u sħun, speċjalment meta jonfoħ fix-xhur ta' Ġunju u Lulju. Meta jkollna mewġa ta' sħana ħafna drabi jkollna riħ minn dik id-direzzjoni. Il-kelma l-beach ġejja mill-Libeċċjo bil-Taljan u bil-Sqalli. U l-beach fix-xitwa huwa magħruf speċjalment fil-ħarifa li jġibilna mal-tempati birrat normalment jiġu minn fuq it-Tunezija. Għaddejna l-punent. Il-punent ma tantx għandna informazzjoni fuq il-kelma punent, ħlief li ġejja mit-Taljan, ponente, però għandna post f'Għawdex, l-arb, li dan il-kelma arb ġejja minn mareb jew qarreb, li din hija mis-Semitiku.
ġifiri il-pajis tal-Arb, il-lokalità tal-Arb, ġejja mill-fatt li dan ir-riħ ikun qed jonfoħ mill-Afrika ta' fuq minn dik ir-reġjun magħruf bħala Maghreb, fejn l-Alġerija, Tunezija. Bħal beach il-punent ukoll iġib il-maltemp fix-xitwa meta jiġi minn hemm għax ħafna drabi s-sistemi tat-temp jimxu mill-punent għall-Lvant. Fl-aħħar u mhux l-inqas għandna l-Majjistral, meta jkun is-sajf u jkollna ħafna sħana, kulħadd jibda jistaqsi meta ħajamlu 4 ijiem Majjistral. Dak ir-riħ frisk pjaċevoli li jiġi min-naħa ta' fuq tal-Ewropa huwa l-iktar riħ li jġib sens ta' komfort ħanejtek, ġifieri jekk pereżempju inxart il-ħwejjeġ u dana jinxfu iktar malajr għaliex huwa riħ frisk. Il-kelma Majjistral ġejja minn Majjestrale, ġifieri mit-Taljan ukoll, mill-lingwa Rumanza. U jekk naraw kif maż-żmien kellna r-riħ fuq u r-riħ isfel, ir-raġuni hija sempliċi għax kif qed taraw fil-warda tal-irjieħ għandna irjieħat li jonfu mid-direzzjoni ta' fuq, jiġifieri daw ikunu ġejjin min-naħa tal-Ewropa, allura jkunu friski ħafna drabi, u għandna l-irjieħat li jonfu min-naħa tad-deżert jew min-naħa tal-golf ta' Sirte b'Ħaxlok, jiġifieri li jkunu wkoll min-naħa t'isfel tista' tgħid. Jiġifieri l-kelma fuq u isfel ġejja minn hemm. Mbagħad għandna wkoll xi espressjonijiet bħal pereżempju llum dak riħ isfel, ġifieri qam bil-bajda mdawra, ġifieri kien burda ta' ħażina, ġifieri nabbinaw anke aħna l-kelma riħ fuq u riħ isfel mal-burda ta' tal-persuna. Naħseb li huwa interessanti ħafna il-miġja ma' żmien ta' kif inbidlu anke l-ismijiet, hemm ismijiet ukoll iktar antiki li mhux ħanitlu fihom, però tħalt f'waħda minnhom li kienet l-Arb, għax il-kelma Arb tirreferi wkoll għall-punent, kif daw ma' żmien imbagħad sabu rwieħhom fil-warda tal-irjieħ u kemm hu sabiħ meta nippruvaw nispjegaw id-direzzjoni tar-riħ u nkunu nafu fejn qiegħda d-direzzjoni meta nkunu qegħdin nispjegaw l-irjieħat differenti. Tasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija